Il-backbencher nazzjonalista Franco De Bono jkompli jitfa' iktar dawl fuq dak li waslu biex jiddikjara li jekk il-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern ma jinqasamx fit-tnejn huwa ma kienx ser jibqa' jagħti aktar l-appoġġ tiegħu lill-Gvern. Fi kliem De Bono huwa ma kien komdu xejn mal-kuxjenza tiegħu li jivvota favur l-estimi ta' dan il-Ministeru fi żmien il-budget għaliex ma setax jagħti l-appoġġ tiegħu lill-Ministeru li fi kliemu jinstab fi stat ta' konfużjoni. Qal li huwa kien informa b'dan il-Prim Ministru qabel ma ttieħed il-vot. Żied li tant ma kienx komdu li jivvota favur illi s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolovir kien qiegħed jqattaħ ħin jitwal id-dar tiegħu jipprovi jikkonvinċih jagħmel il-maqlub. Kien waqt waħda minn dawn l-okkażjonijiet fejn Borċolovir kien id-dar tiegħi jgħid De Bono illi sar kuntatt bejni u bejn il-Prim Ministru u Lorenz Gonzi wedni illi sa tmiem din is-sena dan il-Ministeru jkun maqsum fit-tnejn. De Bono jkompli jiżvela li imbagħad iktar tard huwa flimkien ma' Paolo Borċolovir segwew il-kummenti tal-Prim Ministru illi ħabbar dan fuq Net Television. Kien biss fuq il-bażi ta' dak li Lorenz Gonzi wedu b'mod personali li Franco De Bono ivvota favur l-estimi tal-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern fil-budget. Minkejja dan iżda għad il-backbencher nazzjonalista meta nhar it-tnejn li għadda staqsel il-Prim Ministru dwar fiex waslu l-affarijiet, Lorenz Gonzi talbu biex jagħtih iktar żmien. Franco De Bono jisħaq li din is-sitwazzjoni xebbatu u li jekk il-qasm fil-Ministeru tal-Ġustizzja u l-Intern mhix se ssir issa, it-tibdil ikun biss farsa. L-unika reazzjoni mill-Prim Ministru għal dawn l-iżviluppi kollha kienet dik li permess tal-uffiċċju tiegħu jippubblika l-kummenti kelma b'kelma illi kien ta' lil Net Television. Bl-iktar mod ovvju iżda kienet evitata kull referenza għal weda personali illi saret lil Franco De Bono. Fi żviluppi ieħor is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paolo Borċolovir qal li l-kummenti tal-backbencher nazzjonalista ma jgħinux u żied li ma jaqbilx mal-attitudni ta' De Bono. Min-naħa tiegħu De Bono żvela illi deċiżjoni li jittieħdet minn Borċolovir u l-istess Borċolovir dal-aħħar ametta li kienet ħażina għamlitlu ħsara kbira f'saħħtu tant li s-Segretarju Ġenerali Nazzjonalista kien preżenti id-dar tiegħu meta mar jaraħ it-tabib Jean-Pierre Farrugia. Franco De Bono qal li diġà kellu jsofri ħafna u kienet biss il-lejaltà tiegħu illi żammitu fil-Partit Nazzjonalista.